Ħallejna l-aqwa għall-aħħar, hekk stqarret ma' TVM News fil-fosos tal-Florjana, il-preżentatriċi ta' Radio 105 Summer Festival, Manola Moslehi. Questa è la nostra ultima. Din l-aħħar waqfa ta' Summer Festival tagħna li ħadna madwar l-Italja. Għażilna propju lil Malta bħala l-waqfa internazzjonali. Malta dejjem tilqana b'mod straordinarju. Spjegat li Radio 105 għażlet lil Malta għax tqisha bħala gżira oħt. Poi so che molti dei. Nafu ukoll li ħafna Maltin talmu Taljana li meta kienu tfal kienu jisimgħu ħafna mużika Taljana u jaraw ħafna television Taljan. Għalhekk bħal donnu li jeżisti ġemellaċ indirett u silenzjuż. Kienet għalhekk l-aktar għażla naturali u xierqa għalina. Più fortuna per quanto ci riguarda. Staqsejnija x'derilha minn pajjiżna. Hawn baħar mill-isbaħ ingħatajna mirħba tas-sew straordinarja u l-post jitkellem waħdu għax hu meraviljuż. Il-kunċert qed isir b'kollaborazzjoni ma' Festivals Malta.